tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha b'moħħok kollu u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu sewwa weġibt għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu u l-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idej il-ħallilin. Dawn niżżawh biċċruh bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u rah, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm u rah, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan, wasal ħdejh, rah u tħassru. Resaq lejh, dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabathomlu. Mbagħad tellu fuq il-bima tiegħu wasslu f'lukanda u ħassibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tomil tal-lukanda u qallu ħu ħsiebu. Jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta int min jidhirlek li ġibruħu ta' proxmu ma' dak li waqaf idej il-ħallilin? Min ħenna lieh wieġbu dak. Qallu Ġesu mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristus. Il-bieraħ Papa Franġisku ħareġ enċiklika bl-isem Fratelli Tutti, il-kol aħwa, li titkellem fuq il-fraternità u l-imħabba soċjali. U fit-tieni kapitlu ta' din l-enċiklika il-Papa jagħmel riflessjoni propju fuq din il-parabola li għadna kif smajna llum il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Ħafna punti sbieħ minn dak li jgħid il-Papa se nsemmi punt wieħed biss. Hawnhekk eżatt qabel il-parabola hemm dik il-mistoqsija li jagħmel l-għaref tal-liġi. Il-proxmu tiegħi min hu? Din kienet mistoqsija interessanti illi fi żmien Ġesu għal ħafna min-nies il-mentalità dak iż-żmien kienet li l-proxmu hu min hu tal-istess pajjiż, min hu tal-istess art. Il-proxmu jasal sal-fruntiera. U tifhem il għaliex proxmu tfisser min hu viċin, allura dawk li huma viċin, dawk li huma tal-istess pajjiż. Sem jasal il-proxmu. U għalhekk meta saret il-mistoqsija lil Ġesu, il-proxmu tiegħi min hu, innutaw li Ġesu ma jwieġibix. Imma jgħid parabola provokattiva għalihom fejn isemmi dak li qabżu fuq il-ħallilin, ħallew hemmhekk imbiċċer bis-swat nofsu mejjed. Jgħaddu tnejn min-nies tal-istess grupp, tal-istess pajjiż ta' dak li tħall hemmhekk mejjed. Wieħed Levita l qassis. U jgħidlek hawn il-Vanġelu mhux ma ndunawx bih għax kienu aljenati, raw għaddew minn mal-ġenb u baqgħu sejrin. Imbagħad jgħaddi Samaritan li ma kienx jikkwalifika ta' proxmu u li l-Vanġelu jgħid kemm il-darba juri kif is-Samaritani l-Lut ma kinux jitħammlu bejniethom, kien avversarju u dan raħ tħassru waqaf mar idaw il-ġrieħi jagħtih l-għajnuna li hemm bżonn u ħadu wkoll il-lukanda biex jara dak kollu li għandu bżonn jieqaf miegħu. Min ġab ruħu ta' proxmu jgħid Ġesu? Min ħen għal dal-bniedem? Dan is-Samaritan. Imma notaw kif Ġesu jaqleb il-mistoqsija, mhux iwieġeb il-mistoqsija ta' dak l-għaref tal-liġi, dak saqsih. Il-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu jgħidlu min ġab ruħu ta' proxmu.
Għax di differenza kbira. Meta inti tgħid il-proxmu tiegħi minnu, inti isek fiċ-ċentru. Għandek tħares lejn in-nies madwarek u tgħid dak proxmu, dak mhuwiex, dak iva, dak ngħinu, dak. Meta il-gvern jgħid Ġesu, int ġib ruħek ta' proxmu ma' kull min għandu bżonn għajnuna. U allura ma tagħmilx distinzjoni meta tgħin, ma tgħidx dak tal-partit tiegħi ngħinu, dak mhux tal-partit tiegħi ma ngħinux. Dik ta' reliġjon tiegħi ngħinha, dik mhux ta' reliġjon tiegħi ma ngħinix. Dik tar-razza tiegħi ngħinha, dik tar-razza jew lowni ieħor ma ngħinix. Ma tgħidx hekk, għax inti ġġib ruħek ta' proxmu ma' kull min għandu bżonn l-għajnuna. U hawn Ġesu qed jgħid xi ħaġa li jekk naħsbu ftit nistgħu nagħmluha dejjem fil-ħajja tagħna, mhux qed jitkellem fuq xi ħaġa ta' barra minn hawn li tiġina opportunità ta' darba, imma xi ħaġa konkreta fil-ħajja tagħna li nistgħu ngħixuha dejjem. Għax dejjem nistgħu nkunu proxmu għall-oħrajn. U pereżempju għajnuna li tista' tagħti, għajnuna materjali, jew inkella xi ħadd imdejjaq li jrid min jisimgħu u toqgħod tisma' biss bla ma titkellem ukoll għajnuna qed tkun proxmu. Jew inkella li tgħid kelma ta' ġid, jew anke tbissima li tagħmel il-ħajja ta' ħadd ieħor aħjar. Jew inkella li tieħu ftit mill-ħin tiegħek tużah għall-oħrajn. Papa Franġisku jgħid fil-fatt fuq dan is-Samaritan it-tajjeb jgħid dan waqaf milli kien qed jagħmel u il-ħin tiegħu użah għal dan, uża l-ħin għal dan biex jgħinu. U allura hemm diversi mumenti fil-ħajja tagħna fejn aħna nistgħu nkunu proxmu għall-oħrajn. Nitolbu lil Mulej illum il-grazzja tiegħu u l-għajnuna tiegħu biex kif urina permezz ta' din il-parabola aħna nkunu proxmu għall-oħrajn u biex niftakru dak li qalilna hu li dak kollu li nagħmlu ma liċken fost dawn uti tkunu qed tagħmluh miegħi. Inresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek għinna biex tkompli twassal l-imħabba u ħnina tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Bit-tifkira ta' Santa Marija Faustina Kowalska, Mulej għinna biex aħna nkunu dejjem konxji tal-ħnina kbira tiegħek u nilqgħu bil-qalb l-imħabba u l-ħnina tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej l-lum l-istudenti kollha li qegħdin jibdew jew li ġiġa bdew l-iskola għalihom, għall-familji tagħhom, għall-għalliema, għall-edukaturi, l-mexxija tal-iskejjel, daw kollha involuti biex inti tkun magħhom tagħtihom l-erf u l-għajnuna f'din is-sitwazzjoni diffiċli ta' bħalissa nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll Mulej għall-anzjani biex ikollhom l-għajnuna, l-appoġġ u s-solidarità li jeħtieġu. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nirringrazzjawk illum Mulej ta' din il-250 trasmissjoni tal-quddiesa matul din iż-żmien tal-pandemija. Nirringrazzjawk ukoll għal tant nies li b'ġenerożità b'dedikazzjoni ħadmu biex iwasslu din iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa u nitolbu biex dejjem tkompli tkun għajn ta' ferħ, ta' barka u ta' paċi għal tant nies. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. U nitolbu għal daw kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar ġranet, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u biex tagħti il-faraġġ u l-għajnuna lill familjari tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Tolbuk ukoll biex aħna nkomplu nieħdu b'responsabbiltà insegwu l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna
Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħonin kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tanaddu xogħol il-bniedem li minnu jissir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħonin kollox fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jissir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej minn idejk il-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. Ilqamu lej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħru kuntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora ta' smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ora ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem,
flimkien mal-Verġi Mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Marija Faustina Kowalska l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu kif għallimna u kif ridna nitolbu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħama naffru minnu ħati għalina, la daħanix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna u l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistwaqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħek, żejt biss kelma waħda ruħi tkun infejn. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbilna jkun li kellu x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.
Amen. imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Alla tana isma tarbtana jina u għafmana glorja l-missiru l-liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina l-inti omna, għalik isma tarbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna d-dubitna ħarissa minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kolla u jniddawk li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost n-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tindin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-missiru l-libenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarissa minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kolla u jniddawk li liktar jeħtieġu iħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا كيف كم البدو السوداء يبقى دايم تدايم Marija Santes Morina l-intijomna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fisma wiet tqaddis ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا كما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في تجريب ازدهلسنا من الدنيا Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السياء ذا موتانا آمين Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو السوداء يبقى دايم تدايم آمين Marija Santes Morina l-intijomna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ
Meta sitna Marija ppreżentat il-bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ده كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو السوداء يبقى لديم تديم أمين. Marija Santismorina li inti omna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneral kolla u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħamis misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 tim sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. وبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصوف السيئة الموتانا أمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين
saw fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, saw fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issaw fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawru dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Umm Alla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull imma. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Smana nitolbuk mulej. Ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja. En għalina. Itlob għalina qaddisa u Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġim Qazza Marija, għatina nitolbuk l-inna li nistgħu Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju.
Jiransinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost siqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlob glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-moment ta' talb. Infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Knisja f'Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.